Żona ta madwar 2250 metru kwadru f'Pembroke li l-parti l-kbira tagħha kienet tarmak u konkos qed tinbidel fi spazju miftuħ li ser ikun magħruf bħala ġnien il-Madonna tal-Vitorja. Uffiċjali ta' Project Green spjegaw lill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u lill-membri tal-Kunsill Lokali ta' Pembroke l-andament ta' proġett ieħor li qed jitwettaq f'żona urbana b'investiment ta' madwar 425,000 euro. Fil-ġnien qegħdin jitħawlu 100 siġra ġdida, fosthom siġra matura tal-ħarrub ta' madwar 6 metri li tiżen madwar 4,000 kilo. Issa il-ġnien qiegħed f'fażi ta' 75% tal-xogħlijiet tlestew. Bdejna it-tħawwil tas-siġar u koll il-ġimgħa l-oħra ħawwilna wkoll siġra li aħna tinsemmuha feature hija siġra tal-ħarrub li ġibni apposta minn barra minn Malta. Spjega li fost ix-xogħlijiet li saru kien hemm il-bini ta' ħitan blużu ta' blokok ta' ġebel riċiklat u passaġġi ġodda. Fil-proġett qegħdin jiġu preservati elementi storiċi waqt li tneħħew pjanti invażivi u l-ħamrija indiġena li ġiet skavata qed terġa' tintuża fl-istess sit. Project Green qed tistima li x-xogħol kollu, inkluż l-installazzjoni ta' fanali u għamara għandu jkun lest sa ftit tal-ġimgħa oħra. Il-Ministru Mirjam Dalli rrimarkat it-trasformazzjoni li dan il-ġnien ġdid ġab f'din iż-żona. Minn post fejn sfortunatament kien spiċċa jiġbor l-iskart tal-kostruzzjoni, tant li ġbarna minn hawnhekk iktar minn 2 tunnellati u nofs ta' skart tal-kostruzzjoni. Issa ser ikollna dan il-ġnien għan-nies tal-Akwata u anke għal dawk kollha li jżuru din iż-żona. Is-Sindku ta' Pembroke, Kejlon Zammit, esprima sodisfazzjoni din il-kollaborazzjoni ma' Project Green ser tissarraf opportunità għall komunità biex tintegra aktar mal-ambjent ta' madwara waqt li tgawdi minn kwalità ta' ħajja aħjar. Wara l-fehma li dan il-ġnien jista' jirrendi wkoll fi spazju edukattiv biex studenti mill-iskejjel fil-qrib jużawh bħala parti mit-tagħlim. Il-proġett jaħseb ukoll għal spazju apposta biex il-qtates li jgħixu barra ikollhom post fejn jistkennu u b'mod aktar sigur u adattat.